Jien nisimni Elton Farrugia, illi ma stimma Hot Sticks 17 years issa. Kent għajna ma Matthew u ma Nathan biex illum intum daqxiex jamlu daqnħarqu daqxiex kaloriji flimkien. Woah, x'ismajna x'kolleri huma dan li ridu naħarqu aħna. Fat free hockey. No, it's not fat free. Mela, mela basikament jiġifieri hockey. Tittiġri? Għandek l-sikka? Għandek il-ballon. Għadbinna ballon, please. Għadbinna ballon. Bażikament jiġifieri din li għajadin aħna ġo fija hija d-di. Nejted, hija d-di, jiġifieri prattikament id-di. Hija minn fej ħaj jibda ġifiri l-plejer daħal ġoddi u xutja biex jiskurja. Mela di fim ċini nejti mux billi mort tal-ballum. Nejtin di. Mela di ja di, di t-tonda li t-na raw. Di li jadina għuna ġofija ħna praktikament. Iġifiri, iġifiri, jekk għanna plejer illi xutja minn barra di jom il-nofs il-ground biex intom għalkom daċċi għedija, u ma jkunx gol. Ġifir il-gol jiġi mill-li l-plejer daħal ġoddi, bum, u jixxutja u jiskurja. Dik jaqo l-penalty spot tem? Bravo. Tan huwa l-ballu naħsebu daqxej. Ih, bess nistagħmlu ma' uħok ngħid. Ma nissuġġeri. Kulli hija l-istikka. Issa, prattikament ġifieri biex nispjegalek daqxejn fuq l-hockey. Jintlab bejn 11 players ukoll ġifieri l-istess bħall-futbol. Issa, biex jinfhemu daqxejn iktar faċli. Issu bħall-futbol imma minn flok futbol. Għandek l-istikka u għandek il-ballu. U jeżist il-handsball pereżempju wkoll jew? No, jeżist il-feet. Jiġifieri, jekk inti tkun qed tiġri u l-ballun ma sajk. Le. Jekk il-ballon isma' saqajk dak huwa faul. Ngħid jeżist il-feedball, ftakar. Ġifieri. No feedballs. Jalqot nifsaqajja bil-mod Nathan. Dak huwa feed. U logħba tieqaf huwa faul jiġifieri. Hemmhekk faul. Jiġifieri. Ovvjament m'hemmx free kick su dal-affarijiet. Għax biex tixxutja ballum bħal dak naħseb. Taqla naqsaqaj. Ta' plejer. U mbagħad hemm l-aspett is-sabieħ ta' gowler. Jiena illa mat-tim kif qabel jiġifieri 17-il sena u dejjem kont gowler. Gowler għandek iktar daqs iktar challenges għax jew l-ballun jola, ballun tittira lih inti ġifieri għandek iktar vibe. Naqtgħu gowler ngħid imma nafxala. Ma nafxala ma. Sepiva hekk. Tajna ma sorpriża żgħira hekk. Ħaġa li titħaq ġifieri hawn Malta li jgħidulek isma' mela hawn Malta u l-hockey. Jiġifieri tipo Iva, Malta u l-hockey, all right, għetrejt il-kom jien, Matthew, u l-hockey Malta. U nejt intiġġer nofsu maqtu. Kif għana sejrin, all right? Abadna, abadna, unek għet nara li diġġan tkom il-talent, unek. All right, ok. Mela, bazzikament, jek tixtiqo tinaqdu maħna kif għet jamlu Nathan u Matthew l-lum il-ġurnata. Aħna għanna l-website taħna www.slimohotsticks.com. Facebook għanna l-page u koll ġifiri Slim Hot Sticks. Le, fuq Facebook għedin palissa. Step by step, please. Aħna nitrenjaw nhar ta' tlieta u nhar ta' ħamis, mis seba' u nofs sa' disa. Ma nixtieq ningrazzjaw ukoll is-supporters tagħna. Għax nhar ta' ħadd ta' Roma hawnhekk jiġifieri, kulħadd jiġi biex jissupporti Slim Hot Sticks. Umu kmieni u niġi hawnhekk. Ija, xaġa li namlu għattim. Nġu narma u bil-bnadar u nġibu drums għana u nkantaw u ntalaw il-mura biex il-support il-players nġibu l-om il-support bil-mużika u. Aħna għandna daqsxejn sorpriża, daw t-nejadu ma jafux xinu ġejja li għom, manna sorpriża vera tajba, naraw aktar tard.